Sa nkomplu bl-10 kmandamenti u illum sa nagħmel it-8 kmandament, okay? It-8 kmandament. U naħseb taqblu miegħi li meta rajna l-10 kmandament suppost jekk inżommuh jgħinna fit-tmiem wieħed. L-10 kmandament tiftakrux kien jgħid tixtieqx l-affarijiet ta' ħaddieħor. Ovvjament mela it-8 kmandament la tisraqx qed jgħidlek l-istess ħaġa. Qed tixtieqx l-affarijiet ta' ħaddieħor u saħansitra tasal li toħodhomlhom. Okay? Mela araw kemm il-kmandamenti wieħed imur ma' ieħor. Ma il-ħajja hija diffiċli. Il-kol kemm aħna ngħaddu minn tentazzjonijiet differenti u ħanaqralkom din it-talba. Isimgħu daqsxejn, immaġinaw kemm intom qed titolbu missier. Nirringrazzjak li sissa illum għadni kollox sew. Għadni ma tqasqast fuq ħadd. Għadni ma rrabjajtx. Għadni ma gergirtx. Għadni ma mill-ġburi. Għadni ma ħsibx fija nnifsi biss. Għadni ma rridx. Għadni ma dajtx. Anka għadni ma kilx ċokkolata. Għadni ma dejjinx. Għaddej tajjeb. Imma min issa l-qoddim se jkolli bżonn lajnuna għax issa ħaqhom mis-sodda. Sakemm aħna reqdin, dak huwa naħseb l-unika post fejn ma nidimbux, mhux veru, u fejn ma rridux sforz. Ma kif noħorġu minn dik is-sodda mill-ewwel irridu l-isforz. Imma la tisraqx. La tisraqx huwa kmandament li jinkiser ħafna. Għamil daqsxejn research il-bieraħ f'Malta ikun hemm rapportati, ġifieri jista' jkun li jkun hemm li mhumiex rapportati, ma rapportati 17,136 każ ta' serq. 17,000, ġifieri il-fuq minn 50 kuljum. Jekk tikkalkulaw daqsxejn, ġifieri ara l-pulizija kemm għandhom x'jagħmlu. U daw li jiġu rapportati, għax niggarantilek jien li hemm ma jiġux rapportati, 2000 minnhom huma pickpocketing. Ġifieri xi ħadd ħadulu xi ħaġa minn ġol basket. Is-serq huwa problema. Niftakar żmien jiena ma tantx għadek tismagħha li kienu jisrqulek anke l-petrol minn ġod tank. Tiftakruha? Darba kien hemm wieħed u ra motorhome għal il-dada min jaf x'tank għandu u mar daħħal il-pipe, beda jiġbed daħħal u nduna li fdaħħal il-pipe flok fit-tank tal-petrol ġod tank tas-sewer tal-motorhome u ġibet il-dranaġġ. Garantilkom li ma għamilix iktar il-biċċa xogħol. Imma aħna l-koll nimmaġina vittmi wkoll tas-serq. Ma nafx intom għadx esperjenzajtu li xi ħadd seraqkom, imma jiena darba ġejt minn barra minn Malta u nsib il-bib miftuħ tad-dar u kien xi ħadd daħal id-dar u serqilna ċriket tat-tieġ ma nafx għalfejn kienu d-dar, nasbax ma kienx għadhom jiġuna, peress konna tqawwejna xi ftit. Tħoss dik iċ-ċertu kif naqbad ngħid il-post privat tiegħi xi ħadd daħalli fih. U tiddejja meta inti ħdimt u stinkajt biex tagħmel xi ħaġa, mbagħad tafda sekonda u joħodilek xi ħadd. Kemm hu feeling ikraħ. Daw in-nies ovvjament ma jafux il-kmandament dak li jgħidulu l-Golden Commandment, għamel lil ħadd ieħor bħalma tixtieqhom jagħmlu lilek, għax kieku huma ma jisirqux. Għax jafu x'jiġifieri u kif tħossok meta xi ħadd jisirqek. Imma it-tmien mandament huwa sempliċi. La tisraqx. La tisraqx. Imma naħseb jiena hemm fejn nespandu ftit u nippruvaw nifhmu x'jiġifieri tisraq. Tisraq ġifieri hemm xi ħaġa mhijiex tiegħek oqbad ħatta, dak biss huwa serq jew hemm affarijiet oħra li jisru. Bl-Ingliż għandi lista ta' xi 20 kelma li huma użati għas-serq
Ġifieri mela s-serq mhuwiex biss li ħadd xi ħaġa, bil-Malti ma nafx kemm għandna, ma bl-Ingliż hemm theft, nick, robbery, burglary, larceny, shoplifting, plunder, hold up, defraud, embezzle, swindle, misappropriation. U nista' nibqa' sejjer hemm xi 20 oħra. Ġifieri il-lingwa tagħna tgħinna nispjegaw il-modi differenti ta' kif il-bniedem u fl-immaġinazzjoni tiegħu kapaċi jisraq. Kien hemm wieħed daħal f'bank u biex ma jagħmilx xena kiteb fuq karta u tal il-kaxxier alla din hold up, din il-flus. U dik qaltlu kitbitlu karta, qaltlu sa ħares daqsxejn law, qed noħdu lek litratt. Ġifieri nafu min int. Imma fl-istess ħin irridkom taħsbu li kull darba li inti ħatisraq hemm Alla qed joħodlok litratt. U dak li inti sraqt Alla sa jżomm rekord tiegħu. Importanti li din insommuha f'moħħna. Imma nitkellmu minn mod ieħor fuq dan il-kmandament. Għalfejn bniedem jisraq, kont għalfejn nisirqu, ħalli ma nagħmilx personali. Għalfejn bniedem jisraq. Bniedem jisraq u probabbli biex isir sinjur malaj. Bniedem jisraq biċċiet minnhom li jitlu l-qorti jekk tismagħhom iġibulek qalbek ġunġlila għax ma doffi ommhom kienet ma tiflaħx u kellhom bżonn jixtru l-mediċina u allura marru jisirqu. Jiena naf ma kollha għandhom xi skuża meta mill-żmien immur il-ħabs. U nitkellem mal-priġunieri, ħadd minnhom ma kellu tort, mhux ma jammettux li għamlu, imma jiġġustifikaw dak li għamlu, jiġġustifikaw li serqu għax kellhom il-problema ta' drogi, per eżempju. Tafu li daw l-aħħar 10 snin il-ħabs irdoppja, minn bej wieħed u ieħor 300 issa għandna 600 ruħ il-ħabs li huwa l-maksimum li jista' jkun hemm ġo l-ħabs ta' Malta. L-irġiel għadhom l-iktar imma għax kull memm 40 mara minnhom dawn is-600. Ġifieri meta nqogħdu nitkellmu fuq the equality of sexes, of gender, in-nisa mhumiex ħallilin jew kriminali daqskemm huma l-irġiel tiskanta. Imma meta inti trid issir sinjur malaj, ħafna drabi tispiċċa biex tkun disonest, ma tkunx onest. Proverbi kapitlu 16, vers 11 jgħidlek: stasija u miżin tajba huma tal-mulej u l-użin kollu tal-ħorġ u emilu. Mela, x'inhu jgħidilna l-proverbji? Jiġifieri qed jurina mod ieħor ta' kif wieħed jisraq. Hekk inti għandek miżin, hekk il-miżin ma jkunx tajjeb, qiegħed tisraq. Illum donnu kulħadd irid jiċċarġjana iktar u jtina inqas. Għalfejn? Biex jaqalaw iktar. Dik hija il-trend. U ovvjament aħna bħala Kristjani ma nistgħux inkunu disonesti laqqas fejn jidħol il-business tagħna u l-affarijiet li qed nagħmlu. Proverbi kapitlu 11 vers 1 jgħid ukoll: miżien għarrieq jistkerħu l-mulej, iżda miżien sħiħ u laxqa tiegħu. U toqgħod tgħid kultant illa, jiġifieri il-mulej qatt jurina li jieħu pjaċir meta xi ħadd għandu miżin tajjeb u jistkerraħ miżin ħażin. Jiġifieri jinteressaw iva il-mulej dal-affarijiet. Issa aħna qed nitkellmu fuq miżin. Din nistgħu inferxuha u niftħuha fuq ħafna affarijiet. Imma l-idea hi li inti tkun onest, li inti meta m'intix onest u meta forsi m'intix tagħti li dak li jkun l-ħaqqu xorta qiegħed tisraq. M'hemmx għalfejn tmur u toħodulu minn ġol basket, l-oġġett bniedem, ma meta m'intix ittieħ dak li ħaqqu qiegħed tisraq. Jiena kultant inqisu serq ukoll anke il-riklami li jsiru. Meta tisma' u tara ċertu riklami, u mbagħad tixtri l-prodott, tgħid dawn mhumiex onesti għax il-prodott
mhux veru, ma jasalx sa fejn jgħidli li jasal ir-riklam kemm il-darba xrajtu, riżultati fi żmien ġimgħa, jgħaddu ġimgħatej u sirtar milli aħjar. Ġifieri, allura ir-riklam disonest. Min qiegħed jagħmel dawn l-affarijiet huwa disonest. Aħna ngħidu forsi maħniex nikbu, jew inkella tal-karozzi, kulħadd għandu karozza hawnhekk. Ħadd tixtri karozza di tagħmel 50 bil-gallun. Li ma jgħidulekx li 50 bil-gallun fil-wita. Għaddejja pereżempju 66 miles an hour, ma teqafx, ma tdawwarx u sejra dritt. Veru, jekk tagħmel 50 bil-gallun. Imma fit-toroq ta' Malta tagħmellek 20 mbagħad bil-gallun. U inti meta tmur tikkomplejna tgħidu isma' inti ma tlix 50 bil-gallun. Jgħidlek iva ma mhux toroq ta' Malta, 50 bil-gallun, toroq ta' Malta ħin kollu tiela, nieżel, iddawwar, lemmu law. Illum ħafna minna drajnihom dal-affarijiet, imma għad hemm il-prodotti dejjem jiżdiedu u dejjem ninqabdu. Talba tiegħi li ħadd minna ma jagħmel dan l-affarijiet, mhumiex sewwa bl-Ingliż ngħidu misleading, inti qiegħed titħaq b'dak li jkun. U skont Alla, jekk inti ma tagħtix dak li inti qiegħed tirriklama, inti qiegħed tisraq. Okay? Inti qiegħed tisraq. Jew inkella jiġi xi ħadd isowwilek xi ħaġa jew tieħu xi ħaġa tiswija u flok isowwulek biss dak li għandek bżonn. Jagħmlulek kontu. Bħal meta jiġi l-plumber ikollok il-vit joqtor jgħidlek dan tibdel il-kċina ta' hawnhekk għandek il-vit joqtor u jwaħlek kċina sħiħa flok jibdillek washer li jiswa 20 cents. Dawn affarijiet li mhumiex sewwa u tafu intom li jiġru dawn l-affarijiet u ma toqgħod sabajnej ħadd ieħor se jara kif jagħmel biex lilek jisirqek. U mbagħad għandna kelma oħra bl-Ingliż fraud, ġifieri frodi. Meta inti tagħmel il-frodi. Ġifieri tiddikjara ħaġa meta hi oħra. Dan naħseb l-iktar ħaġa fejn din isseħħ forsi meta inti tiddikjara l-affarijiet tal-inkam tak, meta inti tiddikjara l-beħ. Ma frodi huma ħżiena. Pawlu l-Apostlu, Rumani kapitlu 13, vers 7 qal: Għatu t-taxxi lil min irid jieħu t-taxxi. Ġifieri sa ċertu punt aħna ma nistawx with the fraud. Issa, għaw forsi min jgħidli, ejjumma biex nħallas dak it-taxxi kollha, ejja ngħidu tiġġustifika li ma tistax tħallas it-taxxi. Normalment, imma biex ma tħallas taxxa xi trid tagħmel? Għajduli. Biex ma tħallas taxxa xi trid tagħmel? Ma tiddikjarax l-inkam. Lajt 1000 u lajt 500. Imma mbagħad x'inti tagħmel qed tiktibhom fuq il-karta ta' dik il-ħadra ngħidilha jiena u fl-aħħar tagħha x'inti tagħmel? X'tagħmel fuq il-karta? Tiffirma. X'tiffirma? Qed niffirma li jiena qiegħed ngħid il-verità. Jiġifieri qed tagħmel żewġ nubiet għax qed tikdeb u qiegħed defrauding. Issa, tifhmunix ħażin, hemm tax avoidance u tax evasion. Jiġifieri li tisraq u tevita t-taxxi jew li tevita it-taxxa, toqgħod attent għax hemm ċertu modi kif tista' tagħmilha tkun qed tagħmilha mingħajr gideb u bil-verità u xorta ma tħallas taxxa. Toġġu staqsuni issa wara fuqha. Imma mod kif wieħed jifroda huwa wkoll fuq ix-xogħol. Fimtu hawnhekk naħseb forsi tgħidu li aħna m'aħniex businessmen imma ħaddiema. Naħseb wieħed mill-iktar postijiet fejn isir serq huwa appuntu fuq ix-xogħol. Jista' jkun forsi mhux serq ta' affarijiet għalkemm isir serq ta' affarijiet ukoll u smajt ħafna jien min jiġġustifikaw daqskemm jaqla li mallem tiegħi billi noħodlu euro jew żewġ euro. Ma l-mandament ma jgħidlekx tisraqx iktar minn żewġ euro, jgħidlek tisraqx. Jiġifieri u tisraqx ma jfissirx euro imma tisraqx ukoll fil-ħin. Jekk li mallem tiegħek qiegħed iħallsek, inti tittamel il-parti tiegħek. Mhux tasaltar tax-xogħol, tieħu coffee breaks twal, titlaq kmieni mix-xogħol u in between tgħaddi żmien u ma taħdimx. Jiġifieri forsi qed nessaġera, imma qed tifhmux x'irrid ngħid.
Iż-żewġ naħat, lelek, iż-żewġ naħat sa ngħid ukoll tibżax biex rasek. Iż-żewġ naħat. Inti jekk tħaddem in-nies bl-istess mod, ma tistax inti tisfrutta lil min qed tħaddem. Levitiku kapitlu 19, vers 13 jgħidlek. Pier, la takkis lill-lajrek u la tisirqux. Il-ħlas ta' min tħaddem ma jibqax għandek il-lejl kollu salada. Dak xi ħadd jaħdimlek ħalsu. Dak iż-żmien kienu jħallsu bil-ġurnata mhux bħallum tidħol taħdem jgħidlek għax aħna kull xahar intu għall-paga, 4 tim oħra jibdew jituha kull xahrejn u kull 3 xhur ħalli jżommuhom iktar il-flus. Jiġifieri meta tagħmel hekk inti skont l-Iskrittura hija tifroda lil dak li jkun. Tieħ dak li ħaqqu. Ġifieri kemm jekk inti impjegat għati dak li ħaqqek, dak li ħaqqu li mallem, u kemm jekk inti mallem trid tħallas dak li ħaqqu. Tuħux vantaġġ. Efesin kapitlu 6, vers 5-8 jgħidlek, u hawnhekk isemmi dawk li jaħdmu, dawk li ma jaħdmux. Dak iż-żmien kienu jissejħu għaddejja u sidin. Illum employer u employee, mhux veru. Mela, Efesin kapitlu 6, ħanaqra minn vers 5. Għaddejja. Isimma minn dawk li huma sidkom skont il-ġisem, bil-biża u t-trejid, bis-sava ta' qalbkom iskom lil Kristu. Mhux għallajn biex toġbu lill-bnedmin. U tiftakru dal-ġimgħa l-oħra għattilkom mhux billi toqgħodu tmelsuh lilli mallem biex toġbuh, dak huwa ħażin ukoll. Mela mhux għallajn biex toġbu lill-bnedmin, imma bħala l-għaddejja ta' Kristu, billi tagħmlu rida talla mill-qalb. Aqduhom bil-qalb, iskom lil-mulej, mhux lill-bnedmin. Billi tafu li għal kull ħaġa tajba li wieħed jagħmel dan jieħu ħlas minn Alla. Sew jekk ikun il-sir, kemm jekk ikun ħieles. Ġifieri, ovvjament qed jgħid dak li qed jaħdem bil-paga, dak li huwa l-sir, ma tgħidlek min jagħmel xogħlu il-mulej sa jbirku, il-mulej sa jħallsu. Mbagħad vers 9, u intom sidin jew mal-min għamlu l-istess magħhom, ġifieri kull ma għal dawk li jaħdmu qed jgħidu għal li mallem ukoll. Ħallikom mit-teddid. Kunu għafu li sidkom ukollu fis-sema u ma jħares lejn wiċċ ħadd. Ġifieri importanti mela il-post tax-xogħol li aħna bħala Kristjani nuru li aħna nies ta' onestà, nies serji, nies li ma nikdbux, nies li ma nisirqux, nies li nagħmlu il-parti tagħna. Tafu li l-istatistika turi li l-iktar ġranet sikk li jittieħdu huma l-ġimgħa u t-tnejn filgħodu. Għalfej, ġifieri kombinazzjoni kulħadd jimrat il-ġimgħa u t-tnejn filgħodu. Ovvja li meta tħares lejha tirrealizzaw tajt ħafna minnhom daw mhux veru. L-ġimgħa forsi xi jridu long weekend u t-tnejn għax m'għandhomx qed iqommu għax-xogħol wara l-long weekend. Imma il-ġimgħa u t-tnejn dik hija l-istatistika. M'għandux ikun hemm hekk, okay? Il-tmien kmandament bħalma għattilkom ma jagħmilx il-qis ta' kemm għandna sa fejn għandna naslu. Tisrax. Laqqas 1 cent aħseb wara iktar, qas 1 mil, tisrax. Laqqas biex jgħidilek minn moħħok m'għandu jkun naħseb wara kemm tagħmel lat. Jien niftakar mhux qiegħed hawnhekk Jason, ma Jason niftakar meta sar Kristjan għalli ħajkolli nibda ix-xogħol. Għatlu għalfejn. Għallax biex nkun Kristjan tajjeb ma nistax nibqa' naħdem fejn qed naħdem. Għatlu mal-fejn jiena. Għallax kulħadd ħadd ma jrid jagħmel xejn, għallu kif jiena qom biex nagħmel xi ħaġa ħadd towaqqafni għax imbagħad nidru korra aħna. Għalli allura li ma nistax ngħid hekk. Niftakar Joe Zammit, il-buċer. Għallu li sar Kristjan kien ibeħħi l-laħam. Għalli Edwin ma nistax nibqa' nbeħħi l-laħam. Għatlu għalfejn jiena. Għaliex hekk beħħi l-laħam kif iriduk, għalli ma taqla xejn. Għalli bil-fors trid titfaħħa daqsxejn bis-saħħa l-laħam biex jinżel il-miżien u tieħu daqsxejn żejjed, bil-fors trid tiċċarġa daqsxejn żejjed, bil-fors trid taqbad xi biċċa majjal sabiħa ċara u tbiħħa bħala vitella. Mela jgħid insomma dak kollu li jagħmlu tal-laħam. Għallek ma tagħmilx hekk, għalli bil-regolamenti li għandna ma
ma taqla xejn, u fil-fatt ma baqax. Ġifieri, din hija realtà, din hija realtà. Niftakar Farħad, meta inti mor taħdem ma' Silvja, Farħad bniedem ħabbriki u jaħdem ħafna. Kellu problemi man nista madwaru, għax jekk kamra bitrinek l-estijaw f'ofstanar u l-oħrajn li tal-istuwa f'ġurnata, daw jigru għoroħ l-oħrajn. Mela allura isma' Farħad bejta ġilġ daqshekk, għax imbagħad Manuel u Silvja ikun iridna nagħmlu kamra kuljum flok nofs kamra. U dik hija r-realtà, dik hija r-realtà. U l-bniedem ma jagħtix il-parti tiegħu. Jiena niftakarni jiena wkoll l-ewwel xogħol li kelli li kont man-nies mort naħdem ma' taż-żejt. U l-istess problemi kelli. Peress li jiena kont ħabbriki u rrid naħdem, kulħadd jiġġieled miegħi. Allura x'kont nagħmel? Kont nagħmel 12-il siegħa xogħol, wara 12-il siegħa xogħol narġa' noħroġ naħdem. Nagħmel 4 sigħat oħra qabel immur norqod. Biżgur inkun għajjien u norqod 8 sigħat imbagħad. U narġa' nqum għax-xogħol. Dak l-4 sigħat kont nagħmel ir-rid imbagħad immur fejn irrid naħdem. Imma fi żmien 3 xhur 4 il-ħaqt kważi l-ogħla post li tista' tilħaq għalfejn għax rawni nagħmel affarijiet oħra meta kellhom bżonn qalu rism inti lilek rajnik tagħmel hekk. Ġifieri il-ħeġġa li inti taħdem issarraf ukoll. Hekk ma ssarrafx fi flus, jekk ma ssarrafx li l-mallem tiegħek induna u tak żieda jew tak promotion, issarraf f'sodisfazzjon. Li mort id-dar b'sodisfazzjon li inti għamilt xogħolok. Mela, disonestà, frauding, xtajt bil-Malti, tifroda u tifroda. U t-tielet ħaġa li rrid insemmi, nsemmiha qiegħda fil-Bibja wkoll li ma tagħtix dak li tissellef. Kontu tafu li qiegħda fil-Bibja wkoll. Salm 37, vers 21, jgħid hekk, jissellef il-ħażin u ma jroġġ. Mela xi fisser da? Mela min jissellef u ma jagħtix lura x'inhu skont il-vers? Ħażin. Ma tistax inti tissellef u ma tagħtix lura. Kien hemm waħda qalet isma' meta tisselfu ktieb għatuh lura. Qalet ma doffi fil-librerija tiegħi il-kotba għandi biss dawk li sellift. Tiegħi kollha ħaduhom li. Fimtu għam, u koll hekk għamlet. Aħna meta sellifna xi ħaġa, l-obbligu tagħna huwa li nagħtuha lura. Kombinazzjoni jew it-tifel tiegħi llum hawnhekk jiġifieri metti qed tismani sew ġveru. Meta tissellef xi ħaġa, titlax il-barra qod mill-qedem. Meta tissellef xi ħaġa, titrodda lura. Jiena għandi jgħidulu open house policy. Anke meta kont noqgħod il-most tal-garaġġ kulħadd kien jaf il-kod u ninżel jiena fil-garaġġ biex insib id-drill. Fejn hu drill? U mbagħad nibda, id-drill għandek, le Jeff id-drill għandek, Josef id-drill għandek, u Matthew id-drill għandek, Iva, Josef pereżempju, Iva darba, għandi qiegħed id-drill, tista' ġibuli għaliex selliftu xi ħadd ieħor. Mamma mija, okej, ħammur nixtri ieħor. Meta inti tissellef, trid iġġibha lura, mhux tħalli lili noqgħod niġri wara l-affarijiet biex narġa' nġibhom lura, su donnu xi ħadd jissellef xi ħaġa u daqshekk saret tiegħu mhuwiex sewwa. Rumani kapitlu 13 vers 8 jgħid hekk. Ara li ma jkollok tagħti xejn lil ħadd, ma jfissirx tissellefx. Inti sakemm qed tissellef u wasalt jekk jiena sellift minn għandek u għadlek nhar it-tnejn inti jomlok, hekk nhar it-tnejn ma inti jomlokx, hemmhekk imbagħad għandi intik. Għax sakemm aħna ftemna, orrajt, imma meta jiena mbagħad minix inħallsek, qed nagħmel ħażin skont l-iskrittura, jiġifieri ma nistgħux nagħmlu din il-ħaġa u kemm issellifna affarijiet. Jekk tmur iddur id-dar, għandek xi ħaġa u li sellif ta' ma tajtix lura, tajdu li ma da taħseb li hu ser, isma' jekk mhijiex tiegħek u żammejta għandek, ġiet kif ġiet għandek huwa ħażin. Issa, min-naħa l-oħra, aħna għadna bniedem jisraq biex ikun aħjar. X'forsi m'għandux u biex ikollu. Dika wieħed mir-raġunijiet li bniedem jisraq. Ma hija ngħidu issa, inħarsu lejn l-iskrittura, x'irridu nagħmlu biex ma jkollniex bżonn
nisirqu. X'irridu nagħmlu aħna? X'in ir-responsabilità tagħna? X'inhu l-kuntrarju? Il-kuntrarju huwa li taħdem. Il-proverbji l-istess jgħidlek li min jaħdem għal profitt sa jaħrab il-povertà. Ovvja, li bniedem irid jaħdem. Jiena ma tafx intom xbħali, ma jiena kont nimmaġina ġieli għattilkom di li Adam u Eva meta Alla ħalaqhom kienu joqogħdu bil-qeda fuq dekċer, jixxemxu, kultant forsi jqumu jippassiġġaw passiġġata u ma jaħdmux u l-ikel jinżel mis-sema. Hekk kont ħsibt jiena il-ġenna tal-art għalija hekk kienet li ma tagħmel xejn u pasbeċi il-mulej jibatlek. Meta qabad naqra l-Bibja realizzajt li le. Alla lill-Adam qallu aħdim lill-ġnien. Ġifieri Alla ħalqu u qallu imla d-dinja. Ġifieri taħ ix-xogħol lill-Adam dak huwa li jixtieq Alla minna. Efesin kapitlu 4 vers 28 jgħid hekk. Min seraq ħa jisraqx aktar imma ħa jaħdem billi jagħmel bidejh stess il-ħaġa tajba biex ikollu x'jagħti lil minu fil-bżonn. Okej, ġifieri inti suppost taħdem biex saħansitra jkollok biex tagħti lil minu fil-bżonn. Dik hija is-sitwazzjoni. Ħafna drabi, ħanaqraħilkom bl-Ingliż l-ewwel u mbagħad nispjegaħilkom bil-Malti. Too many people are ready to carry the stool when there is a piano to be moved. Il-karattru tal-bniedem ħafna minnhom. Hemm pjanu rridu nġorruh u kulħadd imur jiġri biex jerfa' l-banketta. Ħanqod jiena, rajt, ġibu l-pjanu intom. Kemm tiddejjaq taħdem ma' xi ħadd hekk li taraħ qed iżomm lura biex iħalli lilek tagħmel ix-xogħol. Alla ħalaqna biex naħdmu u biex ma nkunux għażżini. Il-Bibja tagħmel enfasi fuq ix-xogħol. Bibja tagħmel enfasi. Per eżempju, Proverbju 21, vers 5 u 6, simgħuhom. Il-ħsibijiet tal-ħabbrieki jisfaw għal-ġid. Iżda kull min hu maġġel jaqa' fil-faqar. It-teżori miksubin bil-sing id-dib huma duħan li jgħib, xkil tal-mewt. Qed jorina fil-proverbji li il-ħsibijiet tal-ħabbriki, kif tifhmu? Ħabbriki xi ħadd li qed iħabbrek huwa xi ħadd li m'għandux kwiet, xi ħadd li qed jagħmel dak kollu li huwa mistenni minnu u tikka aktar. Ħaġa oħra li importanti wkoll biex aħna żgur ma jkollniex bżonn nisirqu hija li nġemmaw. Jien ngħid li żgħar fostkom hawnhekk, tafu intom għandkom opportunità li tibdaw iġġemmaw, tagħtux każ li qed iġġemmaw ftit, jekk iġġemma 10 euro illum u tħalliha il-bank anke b'2-3%, taf kemm ħassirlek sakemm tasal sal-pensjoni. Ġifieri importanti li nibdew minn issa. Kemm tisma' nies ta' 60 sena, ma xal-pensjoni ma ħsib xejn u issa too late. Issa too late. Iż-żmien huwa kontrik. Iż-żmien ma jtikx li ġemma issa sa jiżdiedlek. Issa li inti żgħir tibda taħseb u kull ftit jiżdied. Ovvjament toqgħod attent kif tinvestih u toqgħod attent fejn tagħmlu. Imma hawn sistemi u hawn modi. Żgħażagħ iżommux lura milli iġġemmaw xi ħaġa milli intom taqalaw. Il-Bibja hija mimlija b'eżempji bħal dawn. Ħantikom eżempju li ta' Ġesu. Ġesu qal kien hemm wieħed merchant li qabad tlieta mill-qaddejja tiegħu. Lil wieħed ta' 5 talenti. Lil ieħor ta' 2 talenti u lil wieħed ta' talent. U qallhom ħudu li ħsiebhom. Meta ġie lura tal-5 talenti qallu wara rajt 5 talenti oħra. Uffi għalik qallu. Issa nagħmlek fuq intik promotion. Lil dak ta' 2 qallu kelli 2 rajtlek 2 oħra. Uffi għalik qallu. Issa nagħtik promotion. Ieħor ġie qallu għandekni wieħed taħ bejtu ħallejtu hemmhekk u għamil ċejbieħ ma mhux nitlifulek. Qallu jaħallil int, jaħażin. Ma poġġejtu l-bank u ġibt ftit interess.
Mekka ċurina Ġesu li jridna naħsbu, jridna naraw kif inkunu ħabbrika biex aħna ma jkollna bżonn xejn. Proverbji kapitlu 6. Minn vers 6 sa 11. Isimgħuha semmi sabiħa il-porzjon. Qed jgħid lill-għażżien, mur għand in-nemla ja għażżien. Nemla, ent. Mur għand in-nemla ja għażżien. Ħares lejn id-drawwiet tagħha u kun għaref li la għandha kap, la sopratant u lanqas padrun. Fis-sajf tħejji l-ikel tagħha u tiġma l-provviżjon tagħha fi żmien irħsad. Kemm sa ddum rieqed jagħżen? Meta sa tqum minn nasek? Ftit torqod, ftit tonos, ftit bidejk marbuta biex tistrieħ bil-Malti ngħidu bidejk fuq żaqek. Hekk jiġi l-faqar tiegħek bħal wieħed ħallil u l-aks tiegħek bħal wieħed armat. X'inhu jgħidilna? Kunu bħal nemla ħabbriki, imma n-nemla x'tagħmel ukoll? Għax taf li fix-xitwa ma ssibx ikel, fis-sajf taħżen l-ikel. Hija taħżen inti għal dak il-mumenti li jiġu għall-arrida fuqek, hija taħżen biex meta tasal fi żmien li ma tistax taħdem iktar għandek biex tgħix komdu. Daw affarijiet li aħna bħala Kristjani rridu naħsbu fuqhom. Għax imbagħad veru tiġik it-tentazzjoni u tajt ħanara x'sa nagħmel, u ħanara kif sa niddifroda, u ħanara kif ma nkunx onest, u ħanara kif sa nisraq, għax dak fl-aħħar mill-aħħar hija. Nagħlaq il-ħin tagħna b'istorja mill-Bibja oħra. Aħna nafu li fl-aħħar mill-aħħar l-importanti li wieħed jaraf li huwa midneb u li jmur għand Ġesu. Għalhekk nipritkaw u għal xejn iktar. Jiena m'iniex nippritkaw hawnhekk biex nagħmilkom tajbin tobdu l-kmandament. Li ma tisraqx kulħadd jaf li hija ħażin, m'hemmx fejn tisimgħu li nipritka. Il-punt huwa issa aħna l-koll nafu li b'mod jew ieħor ksirnieh il-kmandament, x'irridu nagħmlu? Immorru għand Kristu. Mela, fil-Bibja għandna storja ta' wieħed jismu Zakkejus. Issa dan Zakkejus nafu li kien pubblikan, ġifieri jaħdem public servant mal-Rumani jiġbor it-taxxi. Issa ma jfissirx li kull min kien jiġbor it-taxxi kien ħasin u kien jisraq, imma nafu li Zakkejus kien jisraq, għax ovvjament ammettija u stess. Ġal li Zakkejus imur jitla ma' siġra biex jipprova jara lil Ġesu. Nispera u naħseb u kważi jiena ċert mir-riżultat tal-istorja li Zakkejus kien sema lil Ġesu jew sema x'inhu jgħid Ġesu u forsi ħassu guilty. Kien hemm wieħed darba bat ittra lil tal-income tax, allora ma nistax norqod bil-lejl bil-guilt, nħossni guilty, nħossni għax maħallas l-income tax. Ara, għamiltilkom €100 ġol-envelope, jekk ma jkunx biżejjed da biex neħħili l-guilt, nibatilkom xi ħaġa oħra iktar tard. Ma setax jorqod għax maħallas l-income tax. Nista' nimmaġina li Zakkejus ġralu l-istess ħaġa. U rrid jisma' b'widnejh lil Ġesu. Forsi kien irrealizza x'inhu jagħmel. Sabiħu li Ġesu ħaġa oħra li hija stramba, Zakkejus taf xi tfisser bniedem pur. Bniedem pur, ara kemm kultant l-ismijiet, bniedem pur. Ma Ġesu minn dak in-nies kollha li kien hemm madwaru ħares fis-siġra u ra lil Zakkejus. Issa ejja noqogħdu nagħmlu daqsxejn analoġija hawnhekk hekk stampa. Speċi Ġesu qed iħares lejn dik il-persuna li qed tagħmel sforz biex issib il-maħfra. Ġesu qed iħares lejn dik il-persuna li qed tħossha guilty u tixtieq tara x'sa tagħmel. Saħansitra li tela ma' siġra biex jara lil Ġesu. Ġesu qallu inżel minn dik is-siġra, Zakkejus. M'hemmx għalfejn dal-kummedji kollha, illum jiena ħaniġi għandek id-dar. U Ġesu hekk qed jgħidlek illum, hekk inti qed tħossok bħal Zakkejus daqsxejn guilty.
Qed jgħidlek isma' int min int biex rasek illum ħaniġi miegħek id-dar. Illum sa nikol miegħek u ħanisma' lilek. Imma nnotaw li Ġesu wera l-imħabba lejn Zakkejus minkejja li kien midneb. U anka lilna hekk għamel. Minkejja li midinbin, Ġesu wera l-imħabba tiegħu lejna. Ġesu tkellem ma' Zakkejus, aħna ma nafux il-klim kollu li jingħad, li nafu huwa li Zakkejus bil-ferħ qallu min issa stess ħanati lura dak li sraq. Tant kien ferħan Zakkejus, tant kien ferħan li mhux qal sraqt euro u ħanati lura euro, jekk sraqt euro ħanati lura kun issa jeżbal 4 darbiet. Għalfejn, qed naraw din l-istorja biex jurik bniedem li ħass il-gilt tal-li seraq, fittex lil Ġesu, u Ġesu ma qallux inti daqs kemm għamilt twejjaq lin-nies, taf kemm poġġejt in-nies f'diffikultajiet, taf kemm ġelt in-nies jidgħu bil-Malti ngħidu aħna, kif nista' naħfirlek li? Le, allura niġi għandek illum. U hekk qed jgħid lilek. Aħna fl-aħħar mill-aħħar nafu li l-ar ħaġa li l-bniedem jista' jkollu huwa li jħossu ħati. Jħossu ħati. Jiena nitħaq kultant meta nisma' l-aħbarijiet dawn in-nies li kollha jagħmlu xi ħaġa, kollha jidhru l-qorti. Kollha minix ħati, ma nafx pretendu, biċċet minnu dal-aħħar dak li qatel l-ommu l-situ. Ġifieri da marru sabaħ il-pulizija, ċempillhom l-pulizija, kien bis-sekkina, għallhom ma nafx għamil, taħjaqt li l-nifsi, ġifieri qed tikellem il-pulizija, l-għada der il-qorti minix ħati. Ma nistax nifhem jiena, ma nistax nifhem, ma hekk jaħsbu. Fil-fatt imma l-ar ħaġija li jinti ħati, min jaf kif iħossu bniedem li huwa ħati, ma fl-istess ħin ġi liberati. Jiena ngħidilkom, fi Kristu inti ħati, u fi Kristu tista' tgħid iva jiena ħati sur maġistrat. U l-maġistrat se jgħidlek fuq l-istqarrija tiegħek li inti qed tammetti li inti ħati, jiena ħanħallaslek il-sentenza. Dak li għamil Ġesu. Issa, ma jfissirx li jekk inti sraq xi ħaġa u għada għandek ma tgħix lura, ma jfissirx li jekk inti m'intix tagħmel l-affarijiet sew fuq ix-xogħol u hekk li tibqa' tagħmilhom. Il-maħfra tgħidlek inbidel. Jiena niftakar meta kont mill-belt. U konna nitlu sadarjali, jiena ma' sħabi, u kont immur, kont ħandi ma nsemmihx, ma kont immur f'ħanut u kont nisraqlu l-kodba. Minn dejjem kont inħobbhom il-kodba, u għalli ma konx nixtrihom. Ma stajtx, mhux għax ma stajtx, da. Mhux għax ma stajtx, sempliċement għal-bażz dak iż-żmien li stajt noħroġ minn dak il-ħanut bi ktieb mhux tiegħi u stajt niftaħar ma' sħabi li sraqt ktieb. Niftakar għall-ewwel li bdejt nitkellem ma' David Wolf u ħassejt il-gilt, tafu x'għamilt? Batfit minn daw il-kodba li kont ħadtilhom. Mort lura f'dan il-ħanut u minn ħadd manduna poġġejthom lura fl-iskaffa. Għalfejn għax kont qed noħossni ħażin hu li nħares lejhom u ngħid dawk mhux tiegħi. Fl-istess ħin ma rridx imur intihomlu fuq il-bank ngħidu ħadu saqtomlok il-ġimgħa l-oħra. U ma poġġejthomlu fuq l-iskaffa. Bħalma kont kapaċi noħodhom, kont kapaċi narġa' impoġġihom. Għalfejn għax restitution hija parti għalhekk Zakkejus qal ħanati lura dak. Ovvjament ċertu affarijiet ma tistax. Jekk straqt il-ħin ma tistax tagħtih lura. Forsi ċertu affarijiet ma tafx minn fejn. Ġifieri hemm ħafna modi, imma nispera li kull wieħed kull waħda minna bħal Zakkejus il-ħtija tagħna ttir meta aħna mmorru għand Ġesu. U hu jilliberana mill-ħtija tagħna, jilliberana mid-dnub tagħna biex aħna nibqgħu ngħixu ħajja nadifa għalih. Nitolbu.
Missier aħna nirringrazzjawk ta' dan il-ħin li stajna qattaw flimkien dal-għodu. Nirringrazzjawk li għandna gwidi ċari ta' kif inti tixtieq il-ħajja tagħna tkun aħna u mixjin warajk. Nirringrazzjawk li bħal Zakkejus aħna ġejna għandek mobbijin bid-dnub u inti tħalt fid-dar tagħna u ħfirtilna dan id-dnub. Ejna mulej issa li aħna ntqajna miegħek biex ngħixu l-ħajja Kristjana. U bħalma qal Ġwann il-Battista, nuru frott tal-indiema li aħna nagħmlu. Nirringrazzjak ta' dan il-ħin, nitlob il-barka tiegħek fuq kull wieħed u kull waħda minna f'isem Stidni Ġesu Kristu. Amen.